Il-koppja mezzola id-dandnet b'kunċert privat estravaganti fit-Teatru Manuel. Ir-rapporta dwar dan il-gazzetta Illum li fil-faċċata tal-gazzetta kellha titlu Riċeviment alla grande fil-Manuel. Jidher li dan l-avveniment fejn mhux biss inkera teatru sħiħ iżda wkoll l-Orkestra Nazzjonali sewa eluf kbar ta' euro. Fit-tmiem il-kunċert sar riċeviment. L-Illum irrapportat li l-koppja mezzola li jdaħlu bejnietom mill-inqas €9,000,000 fis-sena żgur li ma sabitix diffiċli biex tagħmel dan l-avveniment li għalhekk immistieden ukoll it-tenur Joseph Calleja. Għal dan l-avveniment jidher li fost il-mistiedna speċjali kien hemm Richard Kakija Caruana, wieħed minn dawk li għal snin twal mexxa l-politika fil-Partit Nazzjonalista, partikolarment dik ta' Gonzi PN. Kakija Caruana jqis lil mezzola fil-grupp ta' nies qrib tiegħu li jinkludu wkoll il-Beppe Fenekadami, Karola Aquilina, Lorenz Gonzi u Luis Gallia fost oħrajn. L-istess klikka ta' nies kienet fuq quddiem net meta ftit ġimgħat mezzola għamlet taħdida fil-Każin Malti. Taħdida li saret biex issewwi l-ħsara wara li fl-aħħar xhur bħala President tal-Parlament Ewropew mezzola mhux darba u tnejn daħlet f'kontroversji. L-iktar meta ridet timpjega r-raġel toħta bħala Chief of Staff tagħha u kien biss wara li kixfi tal-Midja Taljana li marret lura mid-deċiżjoni. Anka fil-kwistjoni ta' Qatargate, skandlu li jeżżes il-Parlament Ewropew ġiet ikkritikata minn istituzzjonijiet indipendenti. Fost l-oħrajn għax għal snin twal il-Parlament Ewropew injora twissijiet li sarulu. Kontroversja oħra kienet faqqat li r-rigali li mezzola kienet irċivit bħala President tal-Parlament Ewropew kienu jinkludu mawra lussuża fir-reġjun ta' Borgonja fi Franza li hu magħruf ferm għall-inbit tiegħu. Iż-żjara kienet tinkludi ċena lussuża f'kastell medjevali u lejl flukanda għalja u għal żewġa, flukanda ta' 5 stilel. F'dan il-każ il-konti jitħallsu minn soċjetà esklusiva tal-esperti tal-inbit.